L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-prinċipijiet marru jgħidu lis-sultan: ħalli jiġi maqtul Ġeremija, għax b'dan il-kliem li qiegħed jgħidilhom qiegħed jaqta' qalb is-suldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew, bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu, imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: araw, fidejkom hu, għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu lil Ġeremija u xeħtuh fil-bir ta' Malakija bin is-sultan li kien fil-bitħa tal-assa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir, ilma ma kienx fih, imma ħama biss. U Ġeremija għodos fil-ħama. Ebet Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan. Ma rikellmu qallu: sidi s-sultan, dawn in-nies ġibu ruħhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija, il-profeta, li xeħtuh fil-bir. U dalwaqt imut bil-ġuħ, għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil Ebet Melek il-Kusi u qallu: ħu miegħek tliet irġiel minn dawn u murtella lil Ġeremija, il-profeta, mill-bir, qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulejn. San responsorjali, mulej, fit-teċenni. It-tamajt b'tama qawwija fil-mulej. U niżel ħdejja u sema lajta tiegħi. Mulej, fit-teċenni. Min bir waħxi tellani, min qalb il-ħama u t-tajn. Fuq il-blat qed li riġlejja u saħħaħ li l-mixi tiegħi. Mulej, fit-teċenni. Qed li fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħil l-alla tagħna. Ħafna jaraw u jintlew bil-biża' tiegħu u jittamaw fil-mulej. Mulej, fit-teċenni. Jien f'qajjar u msejken. Għandi l-sidi jaħseb fija. Intlajnuna u l-ħelsien tiegħi. Iddumx ma tgħinni alla tiegħi. Mulej, fit-teċenni. It-tieni qari. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, la darba ħna wkoll għandna madwarna sħaba hekk kbira ta' xhieda, ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li ma lajri fi xkielna, u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna quddiemna. Inżommu għajnejna merfuha lejn Ġesu, li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok lena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qies lajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li qatt għal oppożizzjoni hekk kbira min-naħa tal-mitinbin biex ma tejjewx u ma taqtgħux qalbkom. Sa issa fi ġlida tagħkom kontra d-dnub qatt ma żemmejtux hekk qiebes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. B'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm mogħdija li biha għandi nitgħammet u x'dieqa għandi sa madan iseħħ. Taħsbu intom li nġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda. Għax minnhom il-qudiem, ħamsa min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom. Tlieta kontra tnejn u tnejn kontra tlieta. Jinfirdu l-missier kontra l-iben, u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint, u l-bint kontra l-om. Om ir-raġel kontra mart bina, u mart liben kontra om żewġa.
ülkama tan mulej.